ġejna l-Furjana, rehearsal tal-pantomima imtella mill-Masquerade ġewwa t-Teatru Manuel dan il-Miliet. Se nitkellmu ma' Tony, id-direttur, kemm hemm elementi tradizzjonali tal-pantomima li inti bħala direttur huma forsi regoli li tittimxi magħhom. Ara, jiena dejjem nipprova nimmira li nagħmel pantomima tradizzjonali kemm jista' jkun. Għaliex? Għax wara kollox hemm ċertu sbuħija fi traduzzjoni tajjeb li kultant kissera l-emmolaw, però ħafna, ħafna mit-tradizzjoni tal-pento, jiena sanżomma. X'inhi huma tradizzjonijiet tal-pento? L-ewwel qed għandek lill-raġel li besta mara. Li jkun raġel u ma jkunx mara jew ma jkunx femmina fiż-żejjed. Iktar ma jkun raġel butch iktar aħjar. Mbagħad għandek il-bedi dak li ngħidulu l-bedi, dejjem jidħol minnaħa parti tax-xelluk tal-park. U jekk jista' jkun ukoll jiġi mixewl bl-aħdar. Mbagħad dan il-każ ikollok jew l-feri jew l-gudi tidħol minnaħa tal-lemin. Mbagħad għandek ix-xena ta' mat-tfal, mbagħad għandek il-komiku, mbagħad għandek pereżempju l-annimal, li darba l-annimal se jkun panda vera gustus li jintegra ruħu mat-tfal. Ovvjament għandek il-mużika live, għandek ix-xeni tiela u niżlin, għandek il-duħħan biex jagħti aspett maġiku u jkoll ikollok it-trasformazzjoni. X'inhi trasformazzjoni? Fejn ix-xena tinbidel f'oħra, dan il-każ meta jtir it-tapit, meta t-tapit ikun qed itir, ikun hemm ċertu xena maġika li t-tfal jallarmaw jara kif qed issir di il-maġika fil-pantomima hija xi ħaġa għat-tfal u wkoll għax kont se ninsa jkollok dik li nsejħu l-callback. Fej dama normalment id-dama tajt xi Q u l-udjenza tirrispondi kull darba li tisma' dil-Q. Passana l-oħra kellna aħ xi ħruq u tfal kien jieħu dipaċir jgħidwa u għadhom jgħidwa sallu. Dis-sena mhux se ngħidu x'inhi hux vera, mhux se niżvelaw għalissa. Hekk biex tkun taf x'inhi wieħed irid jiġi ġo teatru, teatru atmosfera sabiħa ħafna, Teatru Manuel. Fl-opinjoni tiegħi huwa kważi l-aħjar post biex tagħmel pantomima. U allura għax l-udjenza qiegħda miegħek u anke tradizzjonalment il-Manuel dejjem kellha l-pantomima għal dal-aħħar ħafna snin, jien għamilt 16 kollox, u naħseb hemm ikun l-ok tagħha. Qed insemmu pantomima tradizzjonali, però sa li għaddit strajna li Masquerade daħlu wkoll elementi differenti fil-pantomima, daħlu wkoll il-projections, daħlu wkoll ċertu idejat innovattivi nistgħu ngħidu hekk għall-pantomima. Dis-sena se jerġa' jkun hemm dawk. Iva, l-sena l-oħra kellna Shadow Theatre, imma xorta fl-ambitu ta' tfal, pereżempju Shadow Theatre huwa kien cartoons ta' tfal magħmulin mill-cartoon ovvjament, maqtu għajn speċjali li jippreżentaw l-istorja ta' Jack tiela fis-siġra. Allura konna qed naraw l-istorja li kieħa tiġri filmat li konna milna qabel u anka b'vuċi ta' attur famuż ġo Malta, allura n-nies jaħasbu li qiegħed ġo l-udjenza jikkoriġu u jidderieġu dawn il-famużi Shadow Theatre li kienet idea innovativa. Idea innovativa oħra fejn għamilna xena fejn il-ġgant biex jikber il-ġgant, għamilna il-ġek pupu tal-injam żgħir, allura f'daqqa waħda kollox kiber jgħodx kien proporzjonalment, allura x-xena ġiet iktar maġika. Dawn huma l-affarijiet li wieħed dejjem ikun hemm xi erba' momenti fil-pantomima li tajt dak u l-moment tal-pantomima u ma sax ngħidlek sa jkun issa, però meta skont kif l-udjenza taġixxi u tirreaktja għal dak li kun qed isir allura mbagħad tkun tista' tajt. Sena oħra kellna kandelabri jexelu u li kien kustum vera sabiħ, u meta ħarġu kien dejjem jaqla ċabċipa apparti wkoll il-kostumi ta' Ernest, il-kostumi ta' Dama, li din is-sena wkoll bla dubju ta' xejn se jkunu xi ħaġa li wieħed ta' min jistenna kif jaf jagħmel Ernest, naħseb ma jaf jagħmel ħadd. Enter the Dragon. Se nitkellmu wkoll ma' Malcolm Gallia li huwa l-persuna li qed jinterpreta l-parti tad-dama u huwa wkoll l-scriptwriter ta' Aladdin. Issa inti l-persuna li ktibt il-pantomima u qiegħed ukoll tinterpreta l-parti tad-dama. Kemm hija ma' dik it-tentazzjoni li ċajta tajba tiktibha l-karattru tiegħek? Minni ma'
Ma mbatiġ bjom dawn l-affarijiet. L-ewwel pantom għal kont ktib, sifieri, il-2003. Kont naf li ħankun fija, u ma kontx naf x'karattru ħajtin id-direttur. Allura ktibt il-karattri kollha li nieħu biex nagħmilhom. Kollha. Allura, ħlif niftakar x'kien Cinderella, u Cinderella ħalejta naqa' hekk għax gumu x'ħankun Cinderella. Sort of principal girl tkun naqa'. Principessa ma kunx xi parti tad-daħ tkun sabiħa l-uffiċċju. U issu żammejt dik il-żammejt dak il kif naħdem. Il-karattri kwalunkwe play li nikteb, jien mhux pantomimi biss nikteb, ma kull play li nikteb, karattru ngħid għall-karattru rid ikun vera taħdu. Allura fid-dam id-dama wkoll hemm xi naqa' xajt li taqbilha tgħid id-dejm. Imma wkoll imbagħad. Bħalissa waqt li nirsjaw jiġu xi xajti ġodda hawnhekk. U aktar naħseb intihom il- skont minn sitwazzjoni u ma m'għandix tentazzjoni xi. Inti għad forsi f'sitwazzjoni anke jiena ngħid forsi naqantipat għax forsi fuq l-istejġ tittipprova timxi kelma b'kelma mal-iskript illi ktibt inti stess. Però kulħadd jaf li meta tkun qiegħed fuq stage mod partikolari waqt pantomima. It-tentazzjoni li forsi żiċċina għal-emmula hemmhekk ver. ħafna nies jgħidu li għax tikliba l-iskript wara jkun faċli biex titgħallimha. Imma jiena nsiba aktar faċli tal-skript jiena soltu ma nar nitgħallimhom script. Imma tkun tiegħi stess. Imbagħad ftit għax tant tikteb drafts tħassar ġi meta taqbad biex tirreħersja tkun qishekk tinsa li ma bqajt lines. Kemmu diffiċli tella pantomima li tappella għal kbar u għat-tfal? Xej, għalajlek għaliex. Jekk inti timmira l-pantomima għat-tfal, il-kbar ta' jihdu pjaċir. Jekk inti ġibti n-naput il-filjot, tifel tijak, jara pantomima, għandu kam għandu żmien, u taraħ jihdu pjaċir. Int ħassir tifel bħalu, u ħassir, allura inti toxa għaliex qed jieħu gostu. Jekk il-pantomima tkun immirata wisq għal kbar, ħafna ċajt pastas li ma jifhimhom ħadd ħlief forsi l-kbar. Tajjeb li kollok ftit minnhom biex ma nkunx niddirx dejja iżejjed, imma t-tfal ma jkunux qed jieħdu gost, allura inti l-gost tiegħek imurlek għax inti wara kollox il-pantomima hija xogħol għall-familja, xogħol tal-aqda, xogħol għas-spirtu tal-miliet, m'għandha tkun bl-ebda mod esaġerazzjoni, basta jkun fiha maġina, kulur, kant u sfin u ċajt. U għar u ultimately u koll, ovvjament kollox xtaqt it-tfal dak li huwa ħelu u regali li hija l-ispirtu tal-miliet u b'daqqa waħda kultant il-miżerja li ngħixu fiha hemmhekk tinsa kollox fit-teatru li tieħu pjaċir fil-pantomima. Inti qed tagħmel parti tad-dama u inti bħala bniedem pjuttost sufi, tgħu id-direttur taxi ordni. Fil-fatt il-ħwejġ tiegħu daqsxejn skullat. U is-suf kħira ġil barra kem biex nitkom naqa eżempju da, per eżempju da jibqa se jista saqajja ġibini. Naqa dan huwa teaser. Konna dama Sofija ġifieri dis-sena, il-Manuel? Id-dama, nisi jiftaħlu, id-dama hija ovvja li huwa raġel li bes ta' mara mhux travestit, mhux raġel qed jipprova jkun mara, ovvja li huwa waqt kemm id-dama jkollha xi biċċa leħja tidher, anke l-manjeri tagħha għala salvaġġa warrabli min-nofs. Dik parti mill-kummidi tagħha. L-aħħar ħaġa, Aladdin pantomima bl-Ingliż imtellem il-maskara di Teatru Manuel meta jibda kollox? Jibda fit 18 ta' Deċembru, tispiċċa fis-6 ta' Jannar, 22 rappreżentazzjoni l-iktar show li ddum sejra Malta ġo Teatru Manuel li hemm tibda fis-7 u nofs, ħlief fil-weekend hemm il-matinez, jibdew fit-3 u fit-8, kollok show ta' filgħodu show ta' filgħaxija, 22 show ġo Teatru Manuel wieħed. Nistenna li jiġu jappoġġa it-Teatru Malti u partikolarment it-Teatru Manuel, però ovvjament ukoll nagħmel appell li it-teatri kollha għandhom bżonn l-appoġġ tal-udjenza li qegħdin hemm barra kultant aħjar tmur tara pantomima, tiġik forsi irħas u qed tuħu xi ħaġa lura miegħek u esperjenza ġdida ta' mini l-pantomima u anka shows oħra, jiena dejjem ninkoreġġi it-Teatru Malti. Li tajjeb li wieħed mhux jiġi ara tagħna biss, aħna ngringrazzjawkom għax dawn iqumu ħafna flus u ridu l-appoġġ, però li jappoġġaw it-teatru mod ġenerali kollox.